Permezz ta' avviż legali li mistenni jkun ippubblikat il-ġimgħa d-dieħla, id-droga sintetika flakka u oħrajn simili se jsiru illegali f'pajjiżna. Is-sustanza alfa PVP li fit-triq hija magħrufa bħala flakka hija fost li żjed ġodda fis-suq u għaldaqstant se jkun l-avviż legali biex jirregola u jagħmilha illegali. Fost is-sintomi li għaliha hija magħrufa l-flakka hemm il-paranoja u l-alluċinazzjonijiet. Fl-aħħar xhur l-awtoritajiet esprimew it-tħassib tagħhom fid-dawl li l-użu ta' din id-droga beda jkun aktar spiss u għalhekk bdiet mill-ewwel il-ħidma biex isiru liġijiet meħtieġa. Magħhom ingħaqad id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern li nota kif permezz ta' dan l-avviż legali pajjiżna se jkun konformi mal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drogi narkotiċi li jagħmlu dawn is-sustanzi illegali is-sena li għaddiet. Hawn numru ta' drogi sintetiċi li dejjem joħorġu ġodda fuq is-suq li nafu li jagħmlu ħsara liż-żgħażagħ tagħna speċjalment. U l-Pulizija jkunu ma jkollhomx xogħolhom faċli għax Min barra l-alfa PVP, dan l-avviż legali se jagħmel illegali wkoll żewġ drogi oħra. It-tliet sustanzi huma forom ta' drogi sintetiċi li ħallew 20 ta' persuni mejta madwar l-Ewropa u m'għandhom ebda tip ta' użu mediċinali, terapeutiku jew industrijali. Għaldaqstant dan l-avviż legali mhux se jaffettwa lil ebda prodott ieħor fis-suq.